Dan il-programm huwa mwassal lilkom minn Revlon. Fl-aħbarijiet smajt li l-Maltin huma l-aktar nies ħoxnin fl-Ewropa. Hija ħasra meta llum nistgħu nieklu ħafna ikel sustanzjuż u nagħmlu l-eżerċizzju. Għaliex qed tibqa' titfaċċa din il-problema? Din ir-rata tal-nies li qed jiżdiedu mill-peace mhix ta' Malta biss imma hija xi ħaġa globali fil-fatt bl-Ingliż ngħidulha wkoll hija l-obesity epidemic. Ġifieri din mhix xi ħaġa li qed tiġri Malta biss imma tiġri kullimkien. Issa għaliex tajjeb hemm ħafna fatturi, tajjeb hemm fattur tajjeb li n-nies qed jiklu iktar, tajjeb in-nies qed jagħmlu inqas eżerċizzju, tajjeb hemm il-kwistjoni soċjali, tajjeb hemm kif qed ngħixu l-ħajja maġla, inqas ċans li nsajru, dawn il-fatturi kollha maż-żmien tajjeb hemm irriflettu li wieħed jiżdied iktar mill-peace iktar malajr. Ovvjament dan ukoll ġab miegħu element ġenetiku tajjeb fejn wieħed ikun iktar predispost li jiżdied fil-peace u ovvjament għalhekk l-obeżità tajjeb hemm fil-fatt hija xi ħaġa komplessa u mhix xi ħaġa li wieħed jgħid hemm raġuni jew kawża waħda biss għalfejn qed tiġri. L-ewwel fattur relatat mal-obeżità huwa bla dubju ta' xejn l-ikel. Nafu kemm importanti dieta bilanċjata. Imma f'każ li persuna tkun obeża, x'tip ta' dieta tiġi suġġerita lilha? Mela, iktar mill-dieta huwa importanti li wieħed jagħmel evalwazzjoni ta' x'persuna x'qed jiekol, għalhekk importanti il-parir jingħata ħafna drabi individwali. U riċerkaturi iktar biċċar meta wieħed jagħmel assessment, jagħmel evalwazzjoni tajba tal-individwu, iktar hemm chances li wieħed jista' ma jagħmilx dieti li huma drastiċi. Dieti li huma drastiċi ħafna drabi tajjeb ikunu temporani, lan ħafna drabi mhuwiex illi wieħed jonqos mill-peace għal ftit żmien, tajjeb imma lan huwa li l-persuna tonqos mill-peace għal tul ta' żmien. Tajjeb jiġifieri ħafna drabi meta wieħed qed jagħti parir fuq l-ikel, wieħed irid iqis tajjeb hemm is-sitwazzjoni ekonomika, tajjeb soċjali tal-persuna, il-habits tagħha tajjeb kif jistgħu jinbidlu u bekk tajjeb wieħed jista' isostni iktar dawn it-tibdiliet fl-ikel tajjeb illi ħajamlu iktar effett fuq is-saħħa tal-bniedem u speċjalment fuq il-peace. Ma nistgħux ma nsemmux ukoll il-bżonn li wieħed jibda programm ta' eżerċizzju fiżiku. Anke hawnhekk il-persuna obeża għandha bżonn linji gwida biex tagħmel eżerċizzju adattat għaliha u li tkun tifla ħalih. Ħana bħala dietitians ħafna drabi tajjeb ikonna ħafna każijiet mhux biss biex wieħed ikun jista' jonqos mill-peace imma kundizzjonijiet mediċi tajjeb u kif l-ikel jista' jaffettwa l-kundizzjonijiet mediċi. Ovvjament hemm li taħdem id fit ma' professjonisti oħra huwa importanti ħafna għax kif għadna qabel jekk qed nitkellmu fuq l-obeżità din hija xi ħaġa komplessa, jiġifieri jekk wieħed ikollu kwistjonijiet psikoloġiċi tajjeb jew kwistjoni ta' stress fil-ħajja tiegħu għal xejn tipprova tbiddillu kif ħajjikol tajjeb ħafna drabi l-ewwel tittargetja jew l-ewwel ma trid issolvi l-biċċa xogħol psikoloġika. Jekk wieħed għandu issue tajjeb li l-ikel tiegħu huwa tajjeb imma mhux qed jagħmel eżerċizzju fiżiku, importanti li wieħed jaħdem jitfid ma' personal trainer tajjeb li huwa rreġistrat tajjeb u li jkun jaf x'qed jagħmel f'xogħlu meta jkun hemm kundizzjonijiet mediċi. Ġifieri importanti team approach hija ħafna importanti, speċjalment f'xi ħaġa komplessa tant bħall-obeżità. Ir-rieda tal-persuna tħollu torbot jekk din tiġġielidx il-problema tal-obeżità. Importanti li l-persuna tingħata s-sapport meħtieġ ħalli bekk ma taqtax qalbha. Barra minn hekk tajjeb ukoll li l-persuna tibda taraf tagħżel x'inhu l-aħjar għaliha u għall-familja tagħha. Mela, jekk għandna programm tajjeb u għandna n-nies kollha involuti biex wieħed ikun jista' persuna jitlef mill-peace.
importanti tajjeb li wieħed iqis il-persuna jew il-klient bħala ċentru tas-sitwazzjoni f'liema sens. Importanti tajjeb li wieħed jara u jagħmel assessment u evalwazzjoni tajba. Din ħafna drabi hija xi ħaġa li naħseb li hija nieqsa jiena illi wieħed jaħseb li d-dieta hija biċċa karta, tajjeb id-dieta hija erba' kelmiet jew erba' riċetti u isna solvejna s-sitwazzjoni. Tajjeb meta jkollok tim illi hemm iktar minn aspett mediku, ħafna drabi tajjeb hemm wieħed ikun jista' jgħin il-persuna biex dan it-telf ta' pis isostnih għal tul ta' żmien. Ġifieri għalhekk jiena naħseb tajjeb li huwa importanti li wieħed jagħmel assessments, evalwazzjonijiet iktar fil-fond li l-klient ukoll jieħu paċenzja wkoll li ikonna nieħdu ħafna informazzjoni minn naħa tiegħu biex kemm jista' jkun dik it-tip ta' ikel, l-eżerċizzju, il-kundizzjonijiet mediċi jew xi pilloli li hemm bżonn tajjeb ovvjament jiġu targetjati iktar fuq kwistjoni personalizzata. Tikka aktar dwar saħtek. Meta wieħed ikun ibati minn uġigħ ta' ras qawwija, dan iwassal għal bosta skumdità, kif ukoll għal nuqqas ta' konċentrazzjoni waqt ix-xogħol. Din l-uġigħ ta' ras twassal ukoll għal tibdil fil-mod kif il-ġisem jaħdem, bħal pereżempju tibdil fir-rutina tal-irqad, nuqqas jew żieda f'daqqa fl-aptit, kif ukoll nuqqas ta' ħeġġa biex wieħed jagħmel l-eżerċizzju. Importanti li biex wieħed itaffi xi ftit mill-iskumdità ta' dan l-uġigħ, wieħed m'għandux jibqa' jiddependi biss fuq il-mediċina. Waħda mill-aqwa soluzzjonijiet hija l-kapaċità li wieħed jidra jikkontrolla u jevita l-istress. Importanti wkoll il-mistrieħ adekwat. Tajjeb ukoll li wieħed iżomm djarju ta' dan l-uġigħ. B'hekk wieħed ikun jista' jara jekk hemm xi rutina li turi li pereżempju meta l-persuna tiekol ċertu tip ta' ikel dan l-uġigħ jitfaċċa. Persuna li waqt l-irqad teżżes snienha tajjeb li titkellem mad-dentist ħalli joffrila soluzzjoni għal dan. Peress li meta snien jiġu magħfusa ħafna mal-ħanek, dan iwassal għal uġigħ ta' ras. Tikka aktar dwar saħtek għada. Dan il-programm ġie mwassal lilkom minn Revlon.